Għandna bżonn nitalmu li nkunu verament knisja ħajja fejn kulħadd jipparteċipa u ta' bilħaq inħossu l-preżenza ta' Kristu fil-ħajja tagħna. Dan qalu Monsinjur Vincent Costa, l-Isqof Malti f'Ġunġaji fil-Brażil, f'intervista lil dan l-istazzjon fit-tmiem b'tala qasira li huwa għamel fart welidu qabel ma jmur lura fl-Amerika Latina nhar l-Erbgħa. L-Isqof Costa li kuljomu ta' oriġini Portugiża u popolari ħafna fil-Brażil, tkellem dwar il-Papa li ltaqa' miegħu matul iċ-ċelebrazzjonijiet biex fakru l-jum dini taż-żgħażagħ. L-Isqof Malti fisser lill-Papa Franġisku bħala bniedem li tħossok komdu miegħu. Kienna laqa miegħu mal-Isqof Brażiljanu għanta ikla miegħu, tara s-sempliċità tiegħu ġifieri tkun vera tgħid li għandek taħseb u jissimek u jifhem. Jien niftakar kontetlu biex ikompli nitlob għalih, sinċerament biex dan il-rieħ din il-xeħta ġdida qed iġib il-Knisja verament jirnexxielu u ġvera jagħmel il-Knisja ta' Kristu timxi ma' żminijiet u meta tlu hekk qed nitlob għalik biex dan il-proġett li inti għandek għall-Knisja jirnexxi bil-qawwa tal-Ispirtu Santu għall-eċċellenza Isqof itlob għalli aħna nkun qaddis. Ejja, u qed mela tqaddes u qaddisna wkoll flimkien. L-Isqof Costa li ilu jgħix u jwettaq il-ħidma pastorali tiegħu fil-Brażil għal dawn l-aħħar 44 sena, irrefera l-jum din taż-żgħażagħ li kien ċelebrat f'Lulju li għadda. Kienna ħafna kuntatti sbieħ, il-Papa għalina ħafna, speċjalment iż-żgħażagħ biex jagħtu x-xhieda tal-Evanġelju tiegħu. L-impressjonana il-Papa huwa s-sempliċità li għandu fil-kliem kif mod kif jitkellem u jifmu u fl-effett li għandu l-kliem li jgħidilna għal ħafna l-żgħażagħ biex aħna biex iż-żgħażagħ kważi jimxu kontra kurrent, ikunu qishom bħala rivoluzzjonarji jagħmlu storbi fis-sens li jagħtu xhieda ta' twemmin tagħna fi Kristu fil-kelma tiegħu. L-Isqof Costa sqar li aħna l-Maltin għandna ħafna x'nitalmu mill-Knisja tal-Amerika Latina għax l-evanġelizzazzjoni għandha storja oħra u l-Knisja hemmhekk hi iżjed ħajja b'ħafna parteċipazzjoni mill-lajċi.